Fil-jum ta' tnejn il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat beda bl-impenji tiegħu fir-Renju Unit. Propju l-ewwel laqgħa li kellu kien fil-Uffiċċju Barrani tal-Commonwealth fejn fost l-oħrajn iltaqa' mar-Royal Commonwealth Society fejn iddiskutew fost l-oħrajn it-temi iż-żgħażagħ fis-soċjetà tagħna u wara kellu wkoll laqgħa mal-Ministru għall-Ewropa David Lidington. Waqt il-laqgħa mar-Royal Commonwealth Society kienu diskussi 3 temi ewlenin. Iż-żgħażagħ fiċ-ċentru ta' Commonwealth ibbażata fuq il-valuri, l-irwol tas-soċjetà ċivili u kif nikkumbattu diffikultajiet relatati mas-sess, LGBTI u l-paċi. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li hemm bżonn ta' iżjed dibattiti onesti fuq x'għandu jsir biex titjib il-ħajja tan-nies. Fisser kif ir-Royal Commonwealth Society hija waħda minn dawk l-organizzazzjonijiet li għandhom jinvolvu ruħhom f'dawn it-tip ta' dibattiti. Temm jgħid li hekk kif is-sena d-dieħla il-laqgħat ta' ċogim se jsiru f'pajjiżna huwa jinsab konxju li l-pajjiżi involuti se jkunu qed iħarsu lejn Malta biex jaraw kif isiru l-affarijiet. Dak li osservaw għandu jkun biżżejjed biex juri li l-Commonwealth għad għandu rwol importanti fis-soċjetajiet tal-lum. Id-direttur tar-Royal Commonwealth Society, Mike Lake, spjega kif lan ta' din is-soċjetà huwa li jippromuovi l-valuri tal-Commonwealth filwaqt li jieħu inizjattivi li l-gvern jaf isibhom diffiċli biex iwattaqhom. U għazit jgħid li hemm bżonn jinstabu metodi ġodda ta' kif ikunu indirizzati d-differenzi li jeżistu bejn il-pajjiżi u fakkar fil-bżonn tal-involviment taż-żgħażagħ hekk kif it-tema magħżula għax-ċokem tas-sena d-dieħla hija proprju Young Commonwealth. Ir-Royal Commonwealth Society hija organizzazzjoni mhux governattiva u taf il-bidu tagħha fl-1868. Is-soċjetà offrit pjattaforma għall-iskambju ta' ħafna idejat fosthom lill-eks President Sudafrikan Nelson Mandela.